Fis-siltiet ta' djarju ta' Santa Faustina nsibu illi Santa Faustina mument minnhom tgħid illi il-mart huwa grazzja, qed tirreferi għal marda partikolari li hija kienet għaddejja minnha. Ċertament li nisimgħu din l-esperjenza ta' din il-qaddisa li tgħid li l-mart hija grazzja tista' taħsadna. Aħna nafu li Alla ma ħalaqx il-bniedem biex jimrat, Alla l-bniedem ridu b'saħħtu, ridu maqut ħaġa waħda miegħu. Fil-fatti fil-ġenna mhux se jkun hemm mart, ħadd minnha ma ħajimrat fil-ġenna. Però Santa Faustina bħal diversi qaddisin oħra hija għarfet illi fil-mixja tagħha ta' konverżjoni, ta' purifikazzjoni, ta' qdusija, il-mart kellu rol partikolari xilab ukoll. Għaliex fil-mumenti tal-mart il-persuna tista' tinfitaħ aktar għal grazzja t'Alla. Tista' ssir dipendenti aktar minn Alla, tista' taraf aktar ix-xejn tagħha, tista' taraf aktar kemm għandha bżonn ta' ħaddieħor. F'kelma waħda, il-mumenti jibsa ta' mart u dbatija ikkissru s-supervja fil-bniedem. U allura l-mumenti tal-mart li ġib ħafna dbatija miegħu jibda jġib il-konverżjoni fir-ruħ tal-bniedem u għaldaqstant isir grazzja. Isir grazzja li il-qaddisin eżistijaj il-mart ma jħarsux lejh sal-kawża fiżika fid-dbatija li tikkawżalhom. Imma l-qaddisin fil-mart jiskopru l-effett fir-ruħ tagħhom, l-effett ta' qdusija li jħalli fihom. U forsi hawnhekk eżisti fi Santa Faustina tista' tkun anka ta' mudell ta' sinjal għalina l-koll sabiex aħna narfu nifmu illi jisma' fil-momenti ibsa u mod partikolari tal-mart li qed nitkellmu fuqu. Aħna iva niskopru mill-ġdid il-Ġesu fid-dbatija tagħna u niskopru li bl-istess salib, bl-istess dbatija, il-mulej tiġib il-fejqan fina. Il-fejqan ta' Alla mhux dejjem huwa li jaħlesna mid-dbatija, imma xi drabi il-mulej ifejjaqna bl-istess dbatija, ifejjaqna fir-ruħ tagħna. Issa l-qaddisin din l-esperjenza għamluha u għalhekk ma beżawx jgħidu li l-mart huwa grazzja. Għalhekk Faustina ma beżax illi tagħmel sieħa adorazzjoni biex tirringrazzja l-mulej fil-marda li kienet tinsab fiha. Hekk jalla Santa Faustina tkun ta' kuraġġ eżisti għalikom ilkoll li għaddejjin mumenti jibsa ta' mart u forsi ta' mart jibes. Jalla bl-interċessjoni tagħha tiskopru li dan jista' jkun mument ta' grazzja fil-ħajja tagħkom. Faustina tant għarfet li dan hu mument ta' grazzja fil-ħajja tagħha illi hija talbet il-grazzja illi fid-dbatija żomm siekta, ma toħodha kontra ħadd, la kontra Alla u laqas kontra l-bnedmin. Il-fatt li Faustina talbet il-grazzja li żomm iskiet fil-momenti jibsa ta' mart, Faustina għarfet bisħieħ li vera kien grazzja. Għaliex meta nirċievu xi ħaġa bi grazzja irridu ndawruha biskiet kif għamlet Marija fil-grazzi li rċeviet fil-bidu fil-ħajja ta' Nażaret u Betlem meta kienet iġġor kollox f'qalba. Ara Marija tostor il-grazzja fiskiet, kemm sabiħa maħbubin tiegħi. Kemm bil-maqlub meta aħna fil-martana rridu inkollu nitħassru nfusna, rridu nkollu nitkellmu dwar nfusna, rridu l-attenzjoni kompletament fuq nfusna, ċertament hija l-umanità tagħna li għandha bżonn dawn l-affarijiet ukoll. Però eżistijaj il-qaddisin, il-grazzi tal-Ispiritu Santu, toħodhom fuq livell differenti, fuq livell iktar profond. Għaliex le eżistijaj? Aħna li għandna l-istess Spiritu Santu, aħna li nirċievu l-istess Ġesu Ewkaristija, aħna li għandna l-istess Omna Marija, aħna nisimgħu l-istess kelma Alla, ma nħalluwiex tagħti l-frott fina. Kemm għandna bżonn nitalmu eżistijaj nisktu fid-dbatija biex il-dbatija tkun tista' tħalli l-grazzi fina li għandna bżonn. L-istess kif għamlet il-Madonna fuq is-salib. Marija fuq is-salib li mhux biss hija siekta fil-ċkunija ta' Ġesu, tostor kollox f'qalba, però Marija hija siekta fuq il-Kalvarju. Tostor kollox f'qalba. Ma Santa Faustina titlob ukoll il-grazzja li fil-momenti tal-mart u l-batija jkun Alla illi jkun id-difensur vera tagħha. Hekk hemm sabiħa illi mhux biss allura tara fil-marda bħala grazzja,
illi tiskod biex ma titlifx il-grazzja, imma t-tama tagħha jsir Alla waħdu. Abbandun sieħu totali fidejn dan Alla illi hija temmen fih. Huwa hu li rid ikun il-qawwa vera tagħha. U dan ovvjament jista' jkun Alla x'għarfet il-grazzja u għarfet iż-żomm miskiet. Kemm sabiħ eżisti kieku aħna wkoll. Fil-martana mhux nidaw, mhux noħduha kontra Alla, mhux ngħidu li Alla nessini. Imma niskopru li hemm il-preżenza ta' Ġesu li rridu nabbandunaw ruħna kompletament fi skiet. Naraw eżisti li Ġesu sema' talba ta' Fawstina, rrid ikun il-qawwa tagħha tant illi wara l-quddies tal-għid naraw illi Ġesu derilha il-Fawstina u jagħtiha l-paċi tiegħu. Ġesu tal-konsolazzjoni tiegħu, però Santa Fawstina għarfet ħaġa li ħafna importanti fil-ħajja spiritwali. Illi l-grazzja lil mulejta, il-grazzja tal-paċi, il-grazzja tal-ferħ, il-paċi u l-ferħ li tagħmilha fid-dbatija, ma tagħmlix biex jeħilsuha mid-dbatija, imma tagħmilha biex tkun tista' tissaħħaħ aktar fid-dbatija. L-istess bħalma ġara ma' Ġesu fil-Ġetsemani. Ġesu fil-Ġetsemani jitlob bil-ħerqa f'salluqa, jirċievi il-preżenza tal-anġlu li jfarġu, però mhux biex jeħilsu mis-salib, biex jittieħ il-qawwa ħalli jkun jista' jħaddan aktar is-salib. Hekk jew nħarsu lejhom anke aħna daw il-mumenti eżistiji li fid-dbatija l-mura jagħtina l-faraġġ tiegħu, però mhux bil-fors biex jeħlesna minnha, imma biex jissaħħaħna fiha, ovvjament għax inkunu fimna li din hija grazzja fil-veru sens tal-kelma. Ekku l-aħħar ħaġa li xtaqt naqsam magħkom hija meta Santa Fawstina beda kollha d-deriet spissi ta' Ġesu, deriet li ġew f'daqqa waħda, il-konfessur tagħha qalilha biex toqgħod attenta x'jista' jkun illużjoni, ma qalilix li mhumiex veri, però talabha l-prudenza, hija l-attitudni dejjem tal-Knisja li quddiem ħafna esperjenzi li jistgħu jkunu ta' spiss soprannaturali, il-Knisja titlob il-prudenza, mhux għax ma temminx, mhux għax mhux vera, imma titlob il-prudenza li Alla rasqat tista' tkun xi ħaġa oħra, jew mix-xitan jew illużjoni. Il-Knisja u fid-dmir tagħha kif għamel id-direttur spiritwali ta' Santa Fawstina li titkellem dwar il-prudenza f'dawn is-ċirkustanzi. U kemm sabiħa li Fawstina laqat is-suġġeriment tal-konfessur tagħha għall prudenza u lil Ġesu kelmitu l-ewwel darba li darilha. Qaltlu jista' jkun li ma jidrilix daqshekk ta' spiss għax id-direttur spiritwali tagħha qal se tkun illużjoni. Fil-waqt li qalet imma jien ma nara xejn ħażin fihom daw id-dariet. Araw il-konflitt eżistijaj f'daw il-persuni li jkollhom daw l-esperjenzi soprannaturali huma jafu li huma veri, ma fl-istessin jafu li ġieli d-diretturi spirituali tagħhom u l-Knisja mhux dejjem tilqagħhom mill-ewwel u tistidinhom għall-prudenza. Imma x'ikunu ġenwini jissottomettu ruħhom għall-Knisja fid-direzzjoni spirituali u fl-awtoritajiet. U fl-istess ħin però ma jiġħidux dak li huma għaddejjin minnu, ma jgħidux dak li għaddejjin minnu ħażin. Araw x'tisliba interna daw il-persuni għaddu minna. U Ġesu eżistijaj meta derilha għalilha biex jgħid lill-konfessur tagħha illi qed jidrilha ta' spiss għax jaf li hija mhix ħalliela, jaf li mhix ħadd tisraq dawn id-deritt tiegħu, jaf li hija miss iżommhom għaliha, jaf li qed jagħtiha mhux għaliha mal-oħrajn u allura għax Ġesu jista' jafda, jista' jagħtiha tant u tant u tant f'abbundanza ta' esperjenzi soprannaturali li kif il-fatt ta'. Mela raħ is-sigriet għaliex kellha ħafna esperjenzi soprannaturali għax kienet lesta li tagħti kollox u ma żżomm xejn għaliha. Kemm hija attitudni sabiħa Fawstina li turina illi xejn mutana. Kull ma jagħtina l-mulej qiegħed hemm mal-Knisja biex nagħtuh l-oħrajn. Fl-istessin naraw Ġesu faqda mal-Knisja illi jobdi huwa wkoll id-direttur spiritwali tagħha u jgħidilha b'sinjal li dil-prudenza hija miġjuba minni, jiena mhux se nibqa' nidirlek sakemm int tgħid dan lid-direttur spiritwali tiegħek, dan li qedlek. Ġesu ma jgħidilix id-direttur spiritwali qallek prudenza, mela jien min jaqaf nidirlek, mhux ħa nidirlek aktar, ma qallilix hekk. Għalilha ħanfehmu imma jien ħanibqa' nidirlek. Għax ovvjament ħadd ma jista' jindaħal il-mulej x'jagħmel. Però araw l-umiltà kbira ta' Ġesu eżistijaj anke f'dawn l-interventi tiegħu bħal mill-umiltà tal-Madonna
u l-ubidjenza li għandna jkollna lejn il-Knisja. Kemm jinħadmu fl-imkien, fid-dbatija, f'umiltà, f'ubidjenza li ssawwar il-persuna f'qdussija kbira. Jalla eżisti jekk inżommu l-Santa Faustina li tgħinna narfu li fid-dbatija hemm il-grazzja t'Alla, insibu l-paċi u l-grazzja tiegħu li tgħinna biex imbagħtu iktar maqudin miegħu fuq is-salib għas-salvazzjoni tal-oħrajn u li anke fl-istess esperjenzi tiegħu inkunu dejjem prudenti taħt gwida spiritwali li jara fjurina anke rida t'Alla permezz tal-Knisja fil-ħajja tagħna u l-ubidjenza lejh issarraf għal grazzi ikbar. U jekk nagħmlu dan, il-mulejja tina slim.